Prova tara kif se tgħinhom. Illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut. Li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mara l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti taqqat il-fideli tiegħek flimkien bil-femijiet kollha tagħhom u tiġborhom rida waħda bejniethom. Għamel il-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonikin. Ħuti, intom tallimtu minn għandna kif għandkom timxu biex toġbu lill-Alla, kif ta' bil-ħaq qegħdin iġibu ruħkom. Aħna f'Sidna Ġesu nitolbukom u nħeġġukom biex tagħmlu xi ħaġa iżjed. Tafu x'talim tajniekom permezz ta' Sidna Ġesu. Dan irid Alla minnkom il-qdusija tagħkom li titbedu miż-żina u li kull wieħed minnkom iżomm il-ġismu fil-qdusija u l-ġieħ u ma jħallix il-pazzjoni telbu bħal pagani li ma jarfux lill-Alla. F'din il-ħaġa ħadd m'għandu jagħmel tort jew ħsara lil ħoħ għax il-mulej jaf jitħallas ta' dan kollu kif ġa għednilkom qabel u tajniekom xhieda. Għax Alla ma jsejħilniex biex ngħixu fiż-żina, imma fil-qdusija. Għalhekk min iwarrab dan it-tagħlim ikun iwarrab mhux lill-bniedem, iżda lill-Alla li tagħkom l-Ispirtu qaddis tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Ifirħu ġusti fil-mulej. Ngħidu flimkien, ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej jisaltan, ħataqbes l-art bil-ferħ u jiferħu l-ħafna gżejjer. Sħab u dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħaq is-sisien tat-tron tiegħu. Flimkien, ifirħu ġusti fil-mulej. Bħax-xema jdubu l-muntanji quddiem il-mulej
quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Iħobb il-mulej lil min jobgħod il-ħażen, iħares il-ħajja ta' ħbiebu, jeħlishom minn idejn il-ħżiena. Flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena l-qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Isru u jtolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tieqfu quddiem bejn il-bniedem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-santna ta' smewiet inxabħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt li l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie u għalhekk il-kol ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instema' min jgħajjat, ara l-arus oħorġu lqawh. Dawk ix-xebbiet qaamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlin għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalu għandhom nej ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u jixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżda huwa ġibhom qal tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Issru mela għax la tafu il-jum u lanqas is-siegħa. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlin. Hekk jiddeskrivi Ġesu lil dawn l-10 xebbiet tal-parabola. U mal-ewwel jurina illi jrid jagħti messaġġ meta jgħid illi minn dawn l-10 xebbiet 5 kienu boloħ u 5 għaqlin. Aħna meta naqraw din il-parabola kultant l-ewwel ma jiġina f'moħħna huwa imma dawn ix-xebbiet li kellhom iż-żejt fil-kwies ma setawx għenu lill-oħrajn ma kellhomx jagħtuhom xi ftit mhux qatt ta' karità għax ma għenuhomx. Iktar u iktar meta aħna niftakru fil-talim li kien jagħti Ġesu stess, u speċjalment fil-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Niftakru dik il-parabola meta kien hemm wieħed qabżuhu l-ħallilin u ħalluh għall-mejjed, għaddew 2 min-nies, il-Levita u l-Qassis, u baqgħu għaddejjin, ma tawx kasu, u mbagħad għaddew wieħed Samaritan, waqaf, niżel biex jgħinu u dewwielu il-ferita tiegħu bl-inbitu żejt. Dikinhar Ġesu faħħar lil dan li waqaf biex jgħin lil dak li kien fil-bżonn. U ġabu wkoll bħal eżempju f'kuntrast
ma' tnejn l-oħra li baqgħu indifferenti. Allura ma setgħux jagħmlu naqra karità ma' dawk illi ma kellhomx iż-żejt fl-imsiebaħ tagħhom. Hija mistoqsija tajba din, imma tfakkarna li aħna meta nisimgħu il-parabola ta' Ġesu iridu nifhmu l-messaġġ li hu jrid jagħti, mhux infittxu fid-dettalji il-messaġġ li jiġina f'moħħna aħna. U hawn ċar, mhux qed jitkellem Ġesu fuq il-karità li kemm il-darba enfasizza, imma qed jgħid ħaġa importanti ħafna wkoll. Li quddiem Alla meta hu jsejħilna għal għandu, jiena irrid inwieġeb għalija nnifsi, irrid nerfa' ir-responsabbiltà tiegħi. Qudiemu ma nistax jiena inġib il-ħaddieħor jew nistaqsi l-ħaddieħor għalija. U din hija importanti ħafna għall-ħajja tagħna. Tfakkarna li aħna irridu nagħtu kont il-Alla kull wieħed u waħda minna tagħna nfusna. U hemmhekk meta Alla jsejħilna għal għandu, ma nistgħux meta nkunu qudiemu, jien ma nistax meta nkun qudiemu ngħidlu u l-ieħor ma għamilx aħjar minni. Għax ma tarax il-dak. Jien kont imġiel tagħmel hekk. U nkella tipprova ġib il-ħadd ieħor jaqbeż għalik. Int trid twieġeb għall-emil tiegħek. Aħna kull wieħed minna rridu nerfgħu din ir-responsabilità tagħna nfusna. U dan hu l-messaġġ li qed jagħti hawnhekk Ġesu. Meta jsemmi iż-żejt fil-kwies ifisser l-emil it-tajjeb li joħroġ frott tal-fidi tagħna. Li l-fidi mhix biss faċċata isu mużbieħ bla żejt, imma l-fidi turi ruħha fl-emil u għalhekk iż-żejt fil-kwies u dan li nistgħu nippreżentaw quddiem Alla ġifieri il-fidi li turi ruħha fl-emil ta' mħabba lejh u lejn l-oħrajn. Dan hu li jenfasizza Ġesu anki f'dan id-diskors illi kien diġà beda fil-fatt qabel din is-silta għandna l-enfasi li jagħmel Ġesu fuq li nisru u fuq illi aħna nkunu għaddejja li ngħixu b'fedeltà u baqal. Jgħid ħini dak il-qaddej li sidu jiġu jsibu jaqdi dmiru l-aqal. U propju qed jitkellem fuq dawn li kienu aqlin. U dan hu illi irrid jagħti bħala messaġġ lilna llum il-mulej li aħna nkunu tassew aqlin il-fidi tagħna ngħixuha bl-emil. Turi ruħha bl-emil it-tajjeb li nagħmlu li jkun emil kollu mħabba lejh u lejn l-oħrajn. Tolbu il-mulej illum din il-grazzja li aħna jkollna tassew iż-żejt fil-mużbieħ tagħna, ġifieri din il-fidi illi turi ruħha fl-emil it-tajjeb li jagħmel il-ġid, emil mill-imħabba lejh u lejn l-oħrajn, u nitolbuh ifakkarna dejjem li din hija t-triq tal-għaqal li hu qed jallimna fil-mixja tagħna li nissema pajjiżna. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek inna biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-medmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex fil-ħajja tagħna aħna niftakru dejjem li rridu nerfgħu r-responsabilità ta' emilna u għalhekk nitolbuk il-grazzja
li aħna nixu dejjem fil-grazzja tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex il-fidi li aħna nistqarru nurruha tassew blemil mimli mħabba lejk u lejn l-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm dawn li qegħdin f'Malta kif ukoll dawk għall-kura barra minn Malta, nitolbu biex isibu l-appoġġ li għandhom bżonn fil-mar tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nixtieq li nitolbu wkoll illum għal persuna illi illum qed tagħmel operazzjoni serja fil-moħħ, nitolbu biex il-mulej jagħtiha l-għajnuna kollha li teħtieġ nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi f'dawk il-pajjiżi fejn hemm il-violenza, l-ġlied, u nitolbu biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek mulej nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Llum nitolbu wkoll speċjalment għal ħarsin tal-ħolqien din il-ġurnata u anki matul dawn il-ġranet niftakru speċjalment kemm importanti li aħna nħarsu il-ħolqien li Alla tawunna u li jekk ma nagħmlu xejn ta' ħsara għall-ambjent jew ta' erda għall-ambjent imma nieħdu ħsieb il-ħolqien bħala d-don ta' Alla nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed ma' darba l dejjem ksibta lik poplu tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kunt twajjeb mal-Knisja tiegħek u għatija d-doni tal-għaqda u s-sliem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. B'fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħebati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tana Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, Affrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu il-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ fit-tieba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbu f'kollox bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Offru dan il-Rożarju l-lum talba il-Madonna biex aħna nkunu dejjem aktar konxi tal-bżonn illi nieħdu ħsieb il-ħolqien,
inħarsu l-ħolqien bħala d-don minn Alla. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu. Alla tagħna smat talbtana jina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobitna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna palma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibir kinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dobietna ħarisna minna tal-infern, ħuġġana kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, ħuġġana kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minn Pilatus għall-Kalvarju. Is-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek iberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minnan tal-infern, u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta sija Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missina inti fis-smawiet il-qaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-numietna palma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva.
Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dewwel lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan atturu framment lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missina li inti fismawit, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun itritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru li minnu ħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim Marik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbibiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Tuba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana tella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla itneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għattidinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk. Ningawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Ir-ras il-walla itolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp li Malik ħarris tal-fiddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult.
Qaddes Giuseppe ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paolo Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Diodata Besani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U għanna li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Jekk inħossu fina bla qiegħda dak li repetinna il-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li semmi mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-lok glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.